Il-Fondazzjoni Foodbank Lifeline qed tipprova tlaħħaq man-numru dejjem akbar ta' persuni u familji li qed jirrikorru għandha biex jakkwistaw xi ħaġa x'jieklu. Dan hekk kif matul din is-sena jirriżulta li kien hemm żieda ta' 50% fil-persuni li talbu l-għajnuna. B'hekk matul l-2019 il-medja ta' persuni fil-bżonn żdied għal 90 familja fil-ġimgħa. Iċ-Chairperson Diana Knight kelmet ma' The Times of Malta u spjegat kif fl-aħħar 5 ġimgħat biss ġew mejjuna aktar minn 527 familja. Sa Ottubru l-Foodbank inqassam total ta' 3654 pakkett tal-ikel għal valur ta' madwar 176,000 euro kemm lil persuni li jmorru minn jeddhom kif ukoll oħrajn li jkunu ġew riferuti mis-servizzi soċjali. Il-Fondazzjoni Foodbank Lifeline topera mill-Belt Valletta hekk kif hija parti mill-Knisja tal-Iskoċċiżi f'Malta. Din l-istatistika inkwetanti segwi oħra li ħarġet fl-aħħar jiem din id-darba dwar l-ammont ta' persuni li fittxew l-għajnuna tal-YMCA għax jinsabu bla saqaf fuq rashom. F'dan il-każ kienu 808 il-familji li fittxew l-għajnuna tal-YMCA bejn Jannar u Novembru ta' din is-sena, jiġifieri fi 11-il xahar. Din iċ-ċifra hija drastikament ogħla minn dik tas-sena preċedenti meta kien hemm 395 każ li ġie riferut lill-YMCA. Dan ifisser 415 il-każ aktar minn dawk riferuti lill-YMCA sissa fl-2019. Dawn l-istatistiċi inkwetanti jorbtu ma' ċifri maħruġa mill-Eurostat aktar kmieni din is-sena li juru kif f'pajjiżna għandna 83,000 persuna f'riskju ta' faqar jew esklużjoni soċjali.